Id-deputat Laburista Glenn Bedingfield sostna li dritt tal-libertà tal-kelma għandu jestendi għal kulħadd kif kien jgħod tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Bedingfield qal dan meta kien qiegħed jiexed fl-inkjesta pubblika dwar il-qtl tas-Sinjura Caruana Galizia. Huwa tela jiexed min jeddu u wieġeb għal bosta allegazzjonijiet li saru mir-raġel ta' Caruana Galizia. Xed li Peter Caruana Galizia u xida oħra taw xifmu li kien parti minn kumplott kontra martu. Qal li l-unika sit li kien responsabbli għalih kien dak li jġib ismu. Dan wara li Peter Caruana Galizia allega li sit ieħor anonimu kien responsabbli għalih Bedingfield. Bedingfield qal li s-sitt tiegħu kien jitratta temi kurrenti u l-politika u ma kienx intiż biex jattakka xi persuni inkluż Daphne Caruana Galizia. Xed li beda jaħdem fl-uffiċċju tal-Prim Ministru fl-2013 iżda s-sit ħolqu fl-aħħar tal-2015. Ir-rimarka li Caruana Galizia attakkatu għal diversi snin fosthom b'aġġettivi korroħ li għadu jiġi ma jarbihom sal-lum. Huwa ppreżenta lista ta' 558 persuna li semmew fil-blog ta' Caruana Galizia fosthom bintu. Qal li familji tkissru ħabba kitbieta, iġġieldu nies u saħansitra kien hemm każ ta' persuna li spiċċa jkontempla suwiċidju minħabba l-pinna tagħha. Min-naħa tiegħu kitbietu qatt ma qajmet xi libel mingħand ħadd, lanqas mingħand Daphne Caruana Galizia. Huwa xejn allegazzjoni ta' żewġa li l-pulizija għassa Madara kienu jaddulu tarif dwar il-movimenti tagħha. Ir-rimarka li il-vittma xedet li kienet imħassba li ma hemm ħadd għassa Madara. Allura kif jista' jkun li l-pulizija jaddulu l-informazzjoni? Staqsa Bedingfield. Waqt li l-bord tal-inkjesta qal li huma qegħdin ifittxu l-istituzzjonijiet u mhux persuni, Bedingfield fakkar kif l-2017 Caruana Galizia bdiet tattakka l-Partit Nazzjonalista minħabba Adrian Delija. Qal li kemm Adrian Delija kif ukoll il-partitarji tiegħu għajruha. Staqsa allura jekk b'dan ir-raġunament, il-Partit Nazzjonalista huwiex ukoll parti minn konġura istituzzjonali li waslet għall-assassinju. Mistoqsi mid-deputat nazzjonalista Terry Comodini Kakija dwar xogħlu, Bedingfield qal li huwa kien jikkoordina l-mistoqsijiet parlamentari, iżda qal li kellu dritt isostni l-femiet tiegħu. Iċċara li huwa qatt ma tella post fil-ħin tax-xogħol. Mistoqsi jekk iqis li b'kitbietu kien jintimida lil persuni b'fema opposta, Bedingfield qal li Comodini Kakija qed issemmi affarijiet li għaddew minnhom esponenti tal-Partit Laburista stess minn esponenti nazzjonalisti. Għal Glenn Bedingfield deret l-avukat Veronique Dalli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.